Nar is-sibt il-liġej fjum l-elezzjoni, iċ-ċentri tal-votazzjoni għal minu pozittiv għal COVID-19 jew fi kwarantina mandatorja żdiedu għal 6. Kull min ser ikun pozittiv jew fi kwarantina sa nhar il-ġimgħa li ġej fid-9 ta' filgħaxija għandu jmur jivvota f'dawn iċ-ċentri minn flok fil-kamra tal-vot kif imniżżel fid-dokument tal-vot. Fiċ-ċentru ta' Smart City se jkunu qed jivvutaw dawk tat-tieni u r-raba' distrett. Fiċ-ċentru tal-Mkast fraħa ġdid se jivvutaw dawk tal-ewwel u s-sitt distrett. Fiċ-ċentru ta' Ħalfar se jivvutaw dawk tat-tielet u l-ħames distrett. Fiċ-ċentru ta' Taqali se jivvutaw dawk tas-seba' u l-11-il distrett. Fiċ-ċentru ta' Pembroke se jivvutaw dawk tal-10 u 12-il distrett. Fiċ-ċentru tal-Life Sciences Park f'San Juan se jivvutaw dawk ta' 8 u 9 distrett. Fil-waqt li fiċ-ċentru ta' Xewkija Għawdex se jivvutaw dawk ta' 13-il distrett. Intant, fadal l-aħħar jumejn biex wieħed jiġbor id-dokument tal-vot tiegħu, dokument li permezz tiegħu wieħed ikun jista' jeżerċita dritt tal-vot tiegħu nhar is-Sibt 26 ta' Marzu li ġej. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista, Louis Gatt, qal li l-ġbir tad-dokumenti tal-vot jiqpa' dejtu lil-jiem tal-erbgħa u l-ħamis. Il-ħinijiet huma bejn 8 ta' filgħodu s-sija u mbagħad ikomplu bejn 3 u 9 ta' bil-lejl. Il-ħamis ikompli sa nofs il-lejl. Importanti persuna tieħu l-karta tal-identità magħha. Jekk persuna xi raġuni tilfet il-karta tal-identità, hemm sistema ta' Uffiċċju ta' ID Malta ġewwa n-naxxar stess sabiex dik il-persuna joħorġula karta tal-identità temporanja u tkun dik il-karta tal-identità tkun tista' tiġbor id-dokument tal-vot ukoll. Gatt qal li dawk li nqabdu fi kwarantina mandatorja u għadhom ma ġabrux id-dokument tal-vot, il-Kummissjoni Elettorali se tagħmel l-arranġamenti meħtieġa biex twassalulhom fir-residenza tagħhom. Għal dan l-arranġament wieħed għandu jċempel il-Kummissjoni Elettorali fuq 22-26-10-10 jew inkella l-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq 20-90-15-31 jew 20-90-15-28. Qed isiru l-arranġamenti wkoll għal dawk li ntilfilhom id-dokument tal-vot. Jistgħu jordnaw dokument tal-vot ieħor ngħidulu dokument tal-vot speċjali mill-uffiċċini tal-Kummissjoni Elettorali ġewwa n-naxxar u l-aħħar ċans li jistgħu jagħmlu dan huwa sa nhar l-erba' fid-9 ta' bil-lejl. Għal daqstant nħeġġeġ li kulħadd ikun ċert fej ħalla dokument tal-vot tiegħu merfuħ ħalli ovvjament dik nhar tal-elezzjoni jkun available sabiex jivvutaw. Intant, il-ħamis isir it-tielet round ta' votazzjonijiet fejn se ssir il-votazzjoni fl-erba' sptarijiet ewlenin f'pajjiżna għal dawk li kienu rikoverati fihom sa tnejn li għadda. Ara, ġol sptarijiet ikun qed jivvutaw biss dawk li sa nhar it-tnejn fis-sitta kienu reġistrati bħala pazjenti. Issa, jekk wara dik id-data toħroġ mill-isptar, tittivvota ġewwa l-isptar, ġifieri titarġa' tmur l-isptar tivvota hemmhekk. Jekk dħalt l-isptar wara dik id-data, id-data tal-votazzjoni tiegħek hija s-sibt 26 ta' Marzu. F'dawn il-każijiet, l-amministrazzjoni tal-isptar se tieħu ħsieb li dawn il-pazjenti jitwaslu fil-post tal-votazzjoni fil-lokalità rispettiva li għandu fuq dokument tal-vot.